Wara l-Kunsill Ġenerali Straordinarju miżmum is-Sibt l-ewwel ta' Awwissu fejn il-Kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista vvutaw biex issir elezzjoni għal kap tal-partit, fl-aħħar jiem il-Kummissjoni Elettorali ddikjarat li hekk kif għala iż-żmien għal membri tal-Partit Nazzjonalista stabbilit mill-Kummissjoni sabiex dawk kollha interessati li jkontestaw l-elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista jiddikjaraw l-interess tagħhom, il-Kummissjoni Elettorali rċiviet żewġ nomini dawk ta' Adrian Delija u Bernard Grech. Minn hawnhekk kompla l-proċess li se jwassal għall-elezzjoni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista, proċess li qed jieħu ħsiebu iċ-Chairman tal-Kummissjoni Elettorali Peter Fenech. Net News tkellem ma' Peter Fenech li tana aġġornament tal-proċess innifsu. Naturalment mhix iġmielu bil-fors ma jistax ma jkunx hekk. Preżentament issa laqna il-logos li se jintużaw, it-tags tal-persuni kollha involuti qegħdin jinġabru ismiet ta' volontira, nagħmel appell jekk hemm volontira li jixtiequ jipparteċipaw f'dal-proċess biex jersu l-qudiem dan il-proċess miftuħ għal kulħadd. Hemm xejna iktar għalaqna lista tal-każini fejn ser naperaw, qegħdin naraw li huma kollha aċċessibbli x'rid issir, qed isir contingency plan jekk ikun hemm il-COVID, mixin ftit mhux ħażin mixin. F'din l-elezzjoni se jivvutaw it-tesserati tal-Partit Nazzjonalista dawk eliġibbli li jivvutaw irid ikollhom it-tessera mħallsa għas-snin 2018 u 2019 filwaqt li jkunu konformi mas-sena attwali li trid tkun imħallsa wkoll. Hemm numru ta' tesserati li qatt iridu niġbru l-aġġornament tagħhom, qegħdin nitkellmu fuq 25,000, ġifieri iktar minn 25,000 kemm minnhom attwalment jaġġornaw l-isħubija nkunu nafu fl-aħħar, imma hemm volum ta' tesser li qed jiġu aġġornati f'dawn il-jiem. Ġifieri għalhekk aħna estendejna li t-tesser jistgħu jiġu mġedda sa' xahar ijiem minn qabel id-data tal-elezzjoni biex inferxu x-xogħol kollu li huwa l-back of house li rid isir. Min ikollu tesseri blura sal-2015 jista' jħallas u jingħata dritt tal-votu. Allura għal dawk li kienu membri tal-partit f'dawn l-aħħar 5 snin iżda jista' jkun ikollhom ħlas ta' tesseri neqsin. Dejjem nappella n-nies dejjem hemm ħafna iktar xogħol li jista' jsir, tinsiex biex inti tibgħat l-eluf u eluf ta' itri wkoll trid tinfilza, ġifieri hemm ħafna xogħol rid isir. Ġifieri imma min jixtieq jipparteċipa il-bibien miftuħin. Intant, iż-żewġ ismijiet li waslu għand il-Kummissjoni Elettorali kienu mgħoddija lil kummissjoni kandidati mmexxija miċ-Chairman Colin Bowman biex din il-Kummissjoni twettaq l-iskrutinju u l-eżerċizzju ta' diligenza privata dak magħruf bħala due diligence meħtieġa skont l-istatut tal-Partit Nazzjonalista.